B'emilu l-eks Ministru Chris Said konferma li ma kellux approvazzjoni tal-Bord tal-Awtorità tad-Djar biex art maħsuba għal housing soċjali tgħaddi għand il-privat lejliet elezzjoni ġenerali. Waqt intervista fil-programm News.mt, Chris Said baqa' jirrepeti l-istqarrija standard li ħejja il-Partit Nazzjonalista u evita milli jwieġeb mistoqsijiet pertinenti. Waħda minnhom dik dwar il-barka tal-Bord. Tikkonfermali biex inserħu rasna illi kellek l-approvazzjoni tal-Bord tal-Awtorità tad-Djar fidejk bil-miktub. Mela, jew iva, jew le, dik hija t-tieni policy. Il-policy li kellha l-Awtorità tad-Djar. Diġà spjegajtlek il-policy li kellu l-Gvern b'mod ġenerali. Kellek l-approval. L-Awtorità tad-Djar kellha policy li kienet pubblika, mhux policy moħbija jew policy ġast ma jafħad bija, tant kienet pubblika li saru numru ta' press releases. Kien hemm numru ta' press conferences. Ma kellek l-approval. Issa jekk tagħtini ċans nispjegalek ngħidlek. L-Awtorità li m'għandix bżonn ħafna introduzzjonijiet. Peress li ma bediex jwieġeb id-domanda, il-ġurnalista baqgħet tinsisti, anke għaliex nafu fiċ-ċert li l-approvazzjoni tal-Bord qatt ma kellu. U jien imxejt u CEO tal-Awtorità tad-Djar mexa ma dik il-policy li kellha l-Awtorità. Li m'għandekx bżonn l-approval tal-Bord, il-Bord li tant jiggarantixxi trasparenza. Dik il-policy li kien hemm. Jekk tieni opportunità ġen nispjegalek, jekk ma trix tagħtini ċans tagħtinix. Kien f'Jannar 2013 bidu ta' kampanja elettorali li Chris Said bidel għal kollox deċiżjoni li l-Awtorità kienet ilha ssostni snin. Dik li iżżomm l-art biex tagħmel proġett ta' housing soċjali. Lura d-domanda tiegħi kellek l-approval tal-Bord tal-Awtorità. Jiena ġejt. Imma kellek l-approval. Biex tagħmel il-mistoqsijiet u nirrispondik, jekk ma tinix ċans nirrispondik. Qed nirrispondik fuq id-domandi, mela. L-40 permess li kellha l-Awtorità. Inti qed tilna kellha 40 permess. Minkejja li fuq l-istazzjon 1 li l-eks Ministru tajnih kwarta sħiħa, id-domandi tagħna baqa' ma weġibhomx, għalkemm ikkonferma indirettament dak kollu illi żvelajna fl-aħħar ġimgħat. Nipprova nifhem, ġifieri mid-dera r-risposta tiegħek hija le. Għatlek, dik inti qed tgħidu, qed poġġili l-kliem fħal, ir-risposta tiegħi li l-Awtorità tad-Djar kellha deċiżjoni ċara li ma tibniex iżjed. Fil-programm Chris Said ġustifika wkoll il-fatt li l-kuntratt biex din l-art għaddiet għand il-privat kien iffirmat 48 siegħa qabel l-elezzjoni ġenerali.